Is-servizz ta' self ta' apparat assistiv Foundex li sa' issa kien jiġi moti minn għaqda ser jiġi parti mis-servizzi mogħtija mill-Gvern. Dan wara ftehim bejn is-Segretarjat Parlamentari għad-Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità u l-Għaqda Ħbieb tal-Anzjani u Morda Foundex. Is-Segretarju Parlamentari Ġustin Karwana ħabbret dan waqt li kienet qiegħda żżur il-post ta' fejn ser ikun qed jinżamm l-apparat u l-uffiċini minn fejn ser jiġi amministrat dan is-servizz. Servizz illi minnhom se jibbenefikaw l-anzjani, persuni b'diżabilità u l-morda illi sa issa kien qed jingħata fuq bażi ta' organizzazzjoni volontarja missa ser ikun qed jingħata bħala servizz tal-Gvern mod strutturat u anke bir-riżors uman meħtieġ biex minnu jgawdu ħafna u ħafna iktar nies. Is-servizz il-ġdid ser ikun miftuħ għall-anzjani, morda u persuni b'diżabilità kollha Foundex. Chris Gallia mill-Għaqda Ħbieb tal-Anzjani u Morda Foundex jispjega kif kellhom bżonn kbir għal din l-għajnuna. Il-ħbieb tal-morda u l-anzjani Foundex nagħtu servizz ta' self ta' apparat bħal nursing beds, hoists u refill mattresses. U aħna biex nkunu nistgħu nkomplu dan is-servizz fil-komunità Awċija u nkomplu nespandu kellna bil-fors nutilizzaw storage place, store attrezzat biex inkomplu nżidu l-faċilitajiet li qegħdin noffru l-apparat li aħna noffru fil-komunità lil morda u l-anzjani fil-komunità. Fi żmien li ġej wara li jitlestew il-preparamenti meħtieġa, il-formula għal dan is-servizz se tkun aċċessibbli mill-post ta' fejn ser ikun amministrat dan is-servizz jew mis-sit online www.activeaging.gov.mt. Ġustin Karwana ringrazzjat il-Għaqda Ħbieb tal-Anzjani u Morda Foundex tax-xogħol siewi u imprezzabbli li jagħmlu u awgurat kollaborazzjoni aktar b'saħħitha bejn l-Għaqda u l-Gvern.